L-eks Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat tkellem dwar diversi temi fosthom il-budget li għadu kemm ġie ppreżentat, is-sentenza tal-isptarijiet u dikjarazzjonijiet tal-Oppożizzjoni dwar is-suġġett waqt li kienet jiġi intervistat fil-programm ta' Manuel Kuxkiri il-ġimgħa filgħaxija. Dwar is-sentenza tal-Qorti tal-Appell fil-każ tal-isptarijiet San Luqa, Karen Grech u dak ġenerali ta' Għawdex, irrefera l-konklużjoni tal-Qorti li kien hemm kollużjoni u għalhekk neħħiet il-kunċett ta' frodi tal-ewwel sentenza. U għatenna li l-waivers kienu riżultat tal-isforzi li kien hemm biex tkun solvuta s-sitwazzjoni. Żied li fil-każ ta' Skanska f'Mater Dei, il-waiver kienet differenti għaliex dik kienet tfisser li jiġri x'jiġri il-Gvern ma seta' jieħu l-ebda azzjoni kontrihom. Hawnhekk fakkar fad kbir ta' proġetti u konċessjonijiet ta' żmien Gvern Nazzjonalista fejn dan kien baqa' jinnegozja jew sansitra il-proġetti ma materializzawx kif miftiem. Fosthom sema l-arriva il-beħ tal-Midmed Bank lill-HSBC u anke ta' Smart City. Tenna l-fiduċja tiegħu fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija u nsista li jemmen li għandu jkun hemm investigazzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija. Qal li jifhem li l-Oppożizzjoni għandha wkoll fiduċja fih li darba ġejjew sejra għandu biex jinvestiga. Iżda qal li l-proċess tal-inkjesta maġisterjali tal-Maġistrat Gabriella Vella huwa mimli leaks u preġudizzi kif ħareġ mill-istqarrijiet ta' qraba tagħha u għalhekk dan inaqqas il-fiduċja li għandu fl-istess inkjesta u żied li l-Maġistrat baqgħet qatt ma batet għalih biex jixed quddiem l-inkjesta. Mistoqsim il-preżentatur Manuel Kuxkiri dwar il-budget għall-2024 li ressaq il-Gvern ftit tal-jemilu, l-eks Prim Ministru Muscat qal li kien budget tajjeb ħafna u fakkar kif iż-żmien Gvern Nazzjonalista il-budgets kienu sinonimi ma li ma taxxi se jowlew. Hawnhekk tkellem fid-dettall dwar l-impatt tal-miżura fejn il-Gvern sostna l-istabilità fil-prezzijiet tal-elettriku u l-fuels. Spjega li din hija l-aktar miżura li tajn lin-nies, partikolarment il-klassi medja u n-negozji. Iżda l-Gvern ma waqafx hemm u fl-istess budget mexa l-numru ta' miżuri oħrajn. Żied li dan huwa l-frott ta' ekonomija b'saħħitha u kif il-ħolqien tal-ġid tkun tista' tużah biex tajn lin-nies. Qal li żieda fil-paga minima li ngħatat qabel il-budget kienet l-akbar żieda ta' kull żmien u fakkar kif il-paga minima ma żdidietx tul is-snin kollha li l-Partit Nazzjonalista dam fil-Gvern. U l-ewwel żieda kienet fl-2017 meta daħlet sistema li permezz tagħha ikun hemm reviżjoni perjodikament.